Kif il-konsultazzjoni pubblika brabta mar-riforma fil-Qorti tal-Familja daħlet fir-raba' ġimgħa, il-Ministeru għall-Ġustizzja u l-Ministeru għall-Politika Soċjali komplew b'sensiela tal-laqgħat mal-stakeholders prinċipali fis-settur. F'diskussjoni miftuħa l-avukati tkellmu dwar l-iżviluppi li saru fl-aħħar snin, iżda wkoll l-isfidi li għadhom jiltaqgħu magħhom ta' kuljum u kif din ir-riforma se tindirizzhom. Il-Ministri Jonathan Attart u Michael Falzon tkellmu dwar l-importanza tad-diskussjoni pubblika u permezz ta' dawn is-sottomissjonijiet din ir-riforma tkompli tissaħħaħ għal ġustizzja aktar effettiva u proċeduri aktar effiċjenti anke fil-Qorti tal-Familja. Intqal li t-tibdil jista' jsir bil-kooperazzjoni ta' kulħadd biex ir-riforma tal-Qorti tal-Familja tassew tagħmel differenza. Id-diskussjoni żvolġiet fuq diversi temi, inkluż il-possibilità ta' standardizzazzjoni ta' kif jiġi proċessat l-ammont tal-manteniment dovut, id-deċiżjonijiet ta' kura u kustodja fl-aħjar interess tat-tfal u kif il-proċess jista' jsir jew ikun aktar effiċjenti u effettiv. Fost avukati preżenti li pprattikaw fil-qasam tal-familja kien hemm ukoll Dr. Amanda Spiteri Grek li qalet li din hija riforma importanti li ilha tinħass ħafna l-ħtieġa li ssir u għalhekk il-kontribut tal-professjonisti flimkien ma' leġislattiv hija kruċjali biex titwettaq ir-riforma li hemm bżonn sabiex id-deċiżjonijiet isiru favur l-ulied.